Il-ħrejjef għandhom faxxinu kbir fuqna, għax donnu iseħħu fi żmien u f'post tal-kollox differenti minn tagħna. Dan il-faxxinu donnu jkompli jiżdied meta nisimgħu ħrejjef ta' pajjiżi oħra. L-awtur u poeta Emanuel Mifsud ħadem fuq l-adattament ta' ħrejjef mill-Polonja, mis-Slovakkja u mir-Repubblika Ċeka. Il-ħrejjef isaħħru lil ħafna nies naħseb jiena għal raġuni pjuttost ovvja li jitkellmu ħafna fuq il-ħajja tagħna u l-biżgħat tagħna. Barra minn hekk, il-ħrafa dejjem tispiċċa b'mod pożittiv u allura isserħilna moħħna mill-biżgħat, mit-tensjonijiet illi ikollna fil-ħajja tagħna. Dejjem għandek il-ġlieda bejn it-tajjeb u l-ħażin u naturalment it-tajjeb jispiċċa dejjem fuq in-naħa rebbieħa. Jiena rrid naqleb għal Malti il-ħrejjef tal-pajjiżi Ewropej. Kelli dan il-proġett mal-Klabb Kodba Malti biex nagħmlu din is-serje ta' ħrejjef minn pajjiżi differenti. Sissa wasalna għat-tielet ktieb biss mis-sensiela kollha li għandna ppjanata. Bdejna l-proġett mill-Ewropa ċentrali u mbagħad l-idea li niftħu għall-periferiji. Naħseb li huma ħrejjef interessanti ħafna, illi barra li jirriflettu affarijiet li jinkwetawna fil-ħajja ta' kuljum u jinkwetaw lil ħafna minna rispettivament mill-liema reġjun ġejjin, ituna l-opportunità illi anka insiru mitħla ta' pajjiżi oħrajn. Adattament ma kienx illa li jiena rid nieħu l-ħrafa kif inhi. Issa ovvjament meta nitkellmu fuq il-kultura popolari bħal mija l-ħrafa, bil-fors illi se jkollok verżjonijiet differenti tal-istess ħrafa. Barra l-fatt illi hemm diversi ħrejjef ngħidu aħna rakkontati fi Slovakkja illi ssibhom rakkontati b'xi differenzi żgħar fir-Repubblika Ċeka jew anke fil-Polonja. Jiġifieri l-ħrafa biex ngħidu hekk tinfirex ma tibqax f'reġjun partikolari. Jiena ma rridx naddattom, jiena rrid inġibhom bil-Malti skont kif smajthom minn nies tal-lokal. Fil-vjaġġi tiegħi spiss niltaqa' ma' nies u nitlobhom jirrakkuntawli ħrafa minn pajjiżhom. Jew tnejn, jew jekk jistgħu jgħiduli anke iktar. Imbagħad ovvjament jiena nagħmel it-tiftix tiegħi u dan kull pajjiż ħassiblu volumi sħaħ ta' ħrejjef li ġew ippubblikati. Jiena ovvjament l-unika ħaġa li nagħmel jien hija illi nagħżel minn fost numru kbir ta' ħrejjef u mbagħad jew nirriproduċihom kif qalluhom li n-nies tal-lokal jew kif huma miktubin fl-oriġinali tagħhom fis-sens meta ġew ippubblikati l-ewwel darba. Jitrattaw it-temi dejjem tat-tajjeb kontra l-ħażin, dejjem għandek temi rikorrenti tal-bniedem illi jrid isib tweġibi tal-mistoqsijiet tal-ħajja, tal-bniedem li jivvjaġġa, tal-bniedem li jiltaqa' mad-destin. Imbagħad naturalment għandek sottotemi oħrajn illi ssibhom. Waħda mill-affetti li toħroġ ħafna minn daw it-temi hija t-tendenzi tas-soċjetajiet tagħna li jkunu sessisti pereżempju, li jkunu etisti pereżempju. Jiġri dawn issibhom komuni u hemm studji sħaħ ta' nies li studjaw il-ħrafa mhux sempliċement irrakkuntawha illi joħorġu daw it-temi rikorrenti mill-ħrejjef ta' reġjuni differenti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.